Fil-jumejn ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali l-eks Ministru Tonio Fenek ma ddeċidix biss li jixtri għall-inqas minn 2000 euro vettura li kien juża bħala Ministru. Iżda ta' wkoll direct order 400,000 euro lill-Kumpanija tal-Komunikazzjoni. Dan irriżulta minn rapport tal-Awditur Ġenerali li kixef kif kienu approvati 64 invoice fit-8 ta' Marzu 2013. Din id-direct order approvata minn Tonio Fenek l-għadda li għamel il-bargin tal-karozza u jum qabel l-elezzjoni kienet saħansitra tkopri xogħol li diġà sar. Xogħol li kien mifrux fuq il-perjodu ta' bejn Jannar 2010 u Jannar 2013. Iktar minn hekk għall-Awditur Ġenerali l-approvazzjoni ma kienitx imsaħħa b'ġustifikazzjoni dwar għaliex f'dan il-każ il-Ministeru ma mexiex mar-regoli tad-Dipartiment tal-Kuntratti. Dawn id-dettalji jkomplu juru kif Tonio Fenek baqa' dej sal-aħħar mumenti jieħu d-deċiżjonijiet mill-Ministeru. Kuxjenza. Xtrajta oriġinarjament, xtrat mill-Ministeru, mill-Gvern. 25,000 euro. U inti xtrajta 3 jiem qabel l-elezzjoni inqas minn 2000 euro. Konsan speċjalment Ministru. Tajjeb, u allura dak huwa l-mument fejn inti taħdem dim xi blima li tixrija b'dik is-somma miżera. Mhix somma miżera. U biex jiddefendi emilu, Tonio Fenek reġa' dar fuq il-membri mill-grupp ta' spjunaġġ li kien jikkoordina fosthom il-ġurnalista Times Ivan Camilleri. Irrappurtat dwar dan l-orizzont fil-faċċata tal-ħarġa tal-ġimgħa fejn intqal li Ivan Camilleri kien fost l-ewwel nies li kienu avviċinati meta ħarġet l-aħbar tal-karozza. Aħbar li kixfet kif Tonio Fenek xtara b'inqas minn 2000 euro, karozza l-Gvern xtara l-25,000 euro u li sal-lum għad għandha valur tiktar minn 7,000 euro. Fl-istess jum li l-Orizzont żvelat kif Fenek dar fuq Camilleri, fit-Times of Malta kien ippubblikat rapport li kwota l-eks Ministru Tonio Fenek jiddefendi d-deċiżjoni tiegħu. Rapport li ma kienx iffirmat minn ħadd ħlief Ivan Camilleri.